Il-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà nediet kampanja ta' għarfien bilan li toħloq aktar kuxjenza dwar id-differenza fil-pagi bejn l-irġiel u n-nisa. Matul il-konferenza tnieda filmat li juri l-fatturi diretti u indiretti li qegħdin jikkontribwixxu għad-distak bejn il-pagi tal-irġiel u n-nisa f'Malta. Il-Fondazzjoni qalet li d-distak huwa ta' 11%, jiġifieri li għal kull euro li jaqla raġel mara ddaħħal 89 ċenteżmu għall-istess xogħol. Skont ċifri Ewropej, in-nisa fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jaqilgħu 16% inqas mill-irġiel. Fatturi li waslu għal dan id-distak fil-pagi jinkludu responsabiltajiet tal-familji, nisa li jkollhom jaħdmu inqas jew part-time jew ma jistgħux jagħmlu sara. Fl-indirizz tagħha l-President Mary Louise Colejro Preca spjegat kif dan il-filmat sar sabiex xejn jimbotta lis-soċjetà Maltija favur iktar ugwaljanza. Mhux qed nitkellmu fuq l-equal pay, għax l-equal pay hija leġiżlata f'dan il-pajjiż, qed nitkellmu issa fuq il-gender pay gap, jiġifieri hemm differenza bejn il-pagi tan-nisa u l-irġiel. Mhux f'termini ta' meta tħares li paga u paga, imma l-proċess tal-ħajja fix-xogħol. Madankollu l-President tennit li hemm pjani sabiex tonqos id-diskrepanza bejn il-pagi, sabiex bekk għal darb'oħra bħala pajjiż Malta terġa' tkun minn ta' quddiem net li tilleġisla favur l-ugwaljanza. Il-Kummissarju tal-Ugwaljanza xi ftit ġranet ilu kienet qalet ukoll li din se tkun waħda mill-inizjattivi tagħha. Jiena nħeġġeġ biex kemm jista' jkun pajjiżna bħall-Iżlanda, l-Iżlanda kienet l-ewwel pajjiż li jilleġisla fuq il-gender pay gap u pajjiżna li huwa fuq quddiem net fuq ħafna drittijiet. Allura nkunu wkoll fuq ta' quddiem biex ikollna leġislazzjoni in place ħalli ma jkunx hemm din id-diskrepanza. Id-direttur tal-kumpanija V-Squared Media, Rachel Kakija, spjegat kif ħasset l-importanza li biftit impenn min-naħa tal-kumpanija tagħha tħejji dan il-filmat biex tgħin tkabbar l-arfien dwar dan is-suġġett. Intant waqt id-diskussjoni, Francesca Fenek Conti, attivista għad-drittijiet tan-nisa u l-fundatur tal-grupp Women for Women, qalet li kumpaniji jridu jkunu mħeġġa iktar sabiex jaħdmu favur l-ugwaljanza.